Fil-preżenza tal-Bord tal-Warrants ta' Restawraturi u Konservaturi, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali u Bonnici ippresieda ċerimonji uffiċjali biex jagħti l-warrant lil 5 professjonisti li xogħolhom hu ffukat fil-konservazzjoni u r-restawr tal-patrimonju kulturali. Il-Ministru Bonnici fisser kif issa l-ħiliet ta' dawn il-professjonisti qed ikunu rikonoxxuti u esprima kemm hu importanti li kull xogħol li jsir ta' konservazzjoni u restawr ta' biċċiet ta' valur kulturali isir b'mod mirqum u bl-aħjar mezzi, materjal, galbu, rettezza u etika. Huwa semma li l-għad dwar il-patrimonju kulturali jesiġi li biex wieħed iwettaq xogħol ta' restawr jeħtieġ li jkollu warrant maħruġ skont id-dispożizzjonijiet tal-għad dwar il-patrimonju kulturali. B'kollox issa l-Bord tal-Warrants ta' Restawraturi Konservaturi diġà għadda 55 warrant. L-iskop tal-warrant hu li jirregola x-xogħlijiet relatati mal-attivitajiet marbutin mal-professjoni tal-konservaturi u tar-restawraturi anke kif jistipula l-għad dwar il-patrimonju kulturali kapitlu 445. Il-Ministru Bonnici għalaq id-diskors tiegħu billi rat ħajr lil dawk kollha li taw semhom matul is-snin, li chairperson tal-Bord Dr. Joseph Buttigieg u lill-membri fl-istess bord li kien strumentali biex ix-xogħol tal-konservaturi restawraturi ikun rikonoxxut permezz tal-warrant. Għarraba darba qed nagħtu il-warrants għar-restawraturi konservaturi biex issa għandna total ta' 55 persuna illi għandhom il-warrant f'pajjiżna ta' konservaturi jew restawraturi. Dan huwa pass ieħor importanti biex ikomplu insaħħu l-kwalità tal-ħarsien tal-patrimonju kulturali ta' pajjiżna. Għall-ewwel darba fl-2020 pajjiżna beda jirrikonoxxi dawn il-professjonisti li huma kruċjali għal pajjiżna bilan li nkomplu nippreservaw il-patrimonju rikk li ngawdu. Dakinhar Malta kienet saret waħda mill-ewwel pajjiżi fid-dinja li rrikonoxxiet din il-professjoni u dan anke wara li għal 18-il sena sħaħ kien ilu jinħass il-bżonn li dan iseħħ. Dan il-pass offra element ta' serħan il-moħħ hekk kif ix-xogħol fuq il-patrimonju prestiġjuż ta' pajjiżna beda ikun fdat f'idejn individwi li għamlu dan ix-xogħol f'ambitu professjonali u kuntest etiku.